Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Suġġett tal-lum huwa ftit partikolari differenti minn tas-soltu. Kif l-arti tad-drama tista' tbiddillek ħajtek. Jien ltqajt ma' ħafna nies illi kif imissu ma' din it-tip ta' arti ħajjithom tmur għall-aħjar għal diversi raġunijiet. Illum miegħi għandi diversi atturi, għandi wkoll attur veteran magħna, għandi lil Jean Paul Borch li huwa attur żagħżugħ, però mbagħad għandi l-attur, direttur, coach, ma nafx għandu jikteb ukoll il-plays il-Dominic Sajd il-kol ta' fuq, u mbagħad għandi ukoll attriċi li għandha ħafna esperjenza però baqgħet titħarreġ ukoll u kombinazzjoni bħalissa taħdem ukoll ma' Dominic Sajd il-Bernadette Pule Ferrando. Grazzi illi kollha qegħdin miegħi. Jiena dan is-suġġett jeċitani ħafna għaliex l-ewwel insegwi l-arti ta' drama, l-palk, televizjoni, insegwi b'tant passjoni kolli ngħid. Ħanibda bik Dominic, l-ewwel ningrazzjak illi aċċettajt l-istedina minkejja li naf li suppoża l-ħin tkun għaddej b'xi xogħol għaliex inti wkoll tgħallem id-drama. L-ewwel inti kemm ilek fid-drama issa? Jiena naħseb illum laqt il-45 sena esperjenza bħala attur, awtur, direttur, palk, television, radio, etc. U bdejt bil-drama, bil-arti komika jew inkella? Bdejt u Ben kienet miegħi l-ewwel skola ta' drama li qatt kien hawn Malta li kienet immexxija mit-Teatru Manuel u mill-British Council li kien jisimha Imtada. Kienet inizjattiva tajba ħafna, kienet l-ewwel darba u jiena u Ben applikajna u fiha mbagħad l-iskola kien hemm aktar atturi fosthom insemmi lil Tony Bezzina, Alla Frella, Monika Tart, Martes Brinkat, Lino Mintov, Ruxmata Ġosett Ċappara, li ħafna minnhom Simon Zammit li għadha taħdem, illi fetħiet inna bibin ġodda. U naħseb il-seħer kif qed tajt inti tat-teatru tal-arti hija li lilek tgħinek tikkomunika miegħek innifsek. Illi inti tiftaħ għal nies oħrajn u tibda tifhem u tara illi hemm ħafna affarijiet interessanti fik u tibda tibni l-fiduċja fik, tibda taħseb aktar, tibda tikkomunika aktar ma' nies u l-kreattività meta tagħmel karattru ma' nies oħrajn inti tiskopri, tistudja, jien naf jekk tagħmel karattru ta' bniedem xieħ, kif jimxi, kif jiċċaqlaq, x'jilbes, da kollu jgħinek. Xaħat għalli li inti studjajt ukoll it-teatru. Jiena studjajt ġifieri mbagħad aktar tard u interessanti ngħid ukoll mort l-università bħala mature student. L-università għandha il-barka illi nies li jaqbżu ċertu età, ġifieri 30 u aktar, ittihom l-opportunità li hija barka li jistudjaw. Inti tażel żewġ suġġetti, jiena għażilt it-teatru u l-komunikazzjoni, il-nies li jmexxu dawn il-fakultajiet jagħmlulek interview u jekk jarok tajjeb inti tiġi aċċettat. U kif bidlitlek ħajtek? Ġifieri meta tqabbel inti semmejt perjodu twil mhux ħażin kemm ilek f'din l-arti, kif kien Dominic qabel ma skoprija u llum x'taħseb li għalmetek? Dominic Sajd għadu jistħi għalkemm jidher melħa u preżuntus u jiddeffes, però qabel kont aktar mistħi. Però llum għamilt aktar kuraġġ u matul iż-żmien għax anke niftakar kont pereżempju mmur u b'dak iż-żmien bil-karozza tal-linja għand Mary Sika Milleri dak iż-żmien biex nara kif tirrex tax kellha l-kumpanija tagħha, immur il-Malet kullum kien tal-linja, l-Atturi Theatre Group dejjem tal-linja, illi hi tiftaħlek il-bibien, però naħseb l-inizjattiva tkun ġo fik. Illi jien pereżempju bħala l-lim ġili jiġu ġenituri għajdu li it-tifel it-tifla intihom korsi ieħor ngħidilhom le, issaqsux lili, issaqsi lilhom. U inti x'tippreferi ddaħħaq jew nkella serju? It-tnejn sbieħ. Li ddaħħaq ovvjament hija xi ħaġa li inti toħloq ċertu maġija dak li jkun wara ġurnata xogħol, wara ċertu stress, wara problemi personali jieħu gost, jara sitwazzjonijiet komiċi, però serju huwa sabiħax idaħlek f'ċertu profondità li l-komplessità tal-bniedem u it-tama li taħt kull ċirkustanza l-bniedem jista' jgħix, jista' jkompli, jista' jsalva. Jiena naħseb għandi l-unur il-barka, nħobb nuża dik il-kelma, illi ħdimt ma' ħafna nies illi kienu mistħijin jew qatt ma ħarġu f'dal affarijiet jew inkella u bdejt ninnot pereżempju anke kif bdew jilbsu aħjar, l-attitudni tagħhom lejn in-nies, bdew jieħdu aktar riski ġifieri jekk qabel ma kinux joħorġu biex jieklu barra, issa sor jagħmluha. Ġifieri it-teatru u anke meta kont nagħllem id-drama unit konna nagħmluhom il-tfal illi llum huwa importanti. Illi jgħinek illi
għalkemm aħna qegħdin nuru it-tfal jirrextaw, fil-verità qed intuhom ċertu tools illi jitalmu jaħsbu, jaħdmu ma' oħrajn, jemnu fil-kapaċitajiet tagħhom, ikunu aktar konfidenti, jaraw xogħlijiet ta' ħadd ieħor, u waqt li qegħdin jirrextaw, qegħdin jiskopru ħafna potenzjal fihom li qabel qas kienu jagħtu każ. Dik għandi wieħed mill-istudenti tiegħek u li jagħmel li ħadem biċċa xogħol u kumbarazzjoni ġejt nara proset ħafna kienet komika din. Jean Paul, inti l-aħħar li ġejt kuxjenza bdejt tajt kemm l-arti tad-drama bidlitlek ħajtek u dakinhar kelli rispons kbir minn ħafna nies li forsi jaqtaw qalbhom milli jagħmlu dak il-pass. Jiena wkoll nafek differenti qabel ma bdejt id-drama u d-drama rajta tbidlek, inti lilek personali x'ġejt ħadd minnha? Jien id-drama ħadd ħafna ġiet minna, kont missi ħafna wkoll, għenitni l-misħija, niftakar kont ġejta kont tattilkom kont missi ħafna jiena, u għenitni l-misħija ħafna. Issa dik iktar ġiet li għamlet lili l-misħija, ġvera kont missi ħafna. U forsi ma kontx temmen fik innifsek ukoll? Dik hija. Kemm xi drabi ma kontx nemmen fihem nifsi, però drama għenitni biex nkun nara iktar nifhem li nifsi wkoll. Nemmen iktar minn nifsi. Però inti tinvesti ħafna ħin fid-drama, tmur il-lezzjonijiet, titħarreġ, anke jkollok skript toħodha bis-serjetà, kemm taqta' ħin għad-drama barra x-xogħol li għandek ovvjament. Ifhimni, meta jkollna xi plays jew hekk, ifhimni, iddum biex tistudja naqra sakemm titgħallem il-linji, sakemm tidħol ġol karattru wkoll. Eżempju minni jiena indum naqra eżempju biex jidħol ġol karattru, sakemm inkun naf l-istorja tal-iskript, tifhemni tal-istorja. Ifhimni, id-dum naqraw, ħafna d-dum. Ġieli, skont kemm tieħu ħin, skont kemm int kapaċi tkun taf di-xena għall-oħra u hekk. Però inti rajtek illi tant temmen fija li issa jibdew jinfetħulek bil-mod il-mod il-bibien. U forsi tispjegana li mhux faċli anke fl-arti l-inħobbjien tal-kant. Ġuri, kemm importanti li tibda int tkun illi tagħti ċans lilek innifsek biex imbagħad jinfetħulek il-bibien? Ifhimni, tkun ħafna importanti wkoll kif dejtajt inti, tkun inti isek tagħmel din ħaġa. U x'inhu l-ħolm tiegħek? Ġifieri fejn tixtieq tasal? Ifhimni, jiena barra reċtar nħobb neditja l-videos ukoll bħal editing ukoll dik toġobni ħafna kont ħadd kors ġifieri avvanzat fih ukoll barra reċtar, però il-qudiem nixtieq eżempju nkun direttur ukoll barra artiċi jew attur. Nkun direttur, nikteb xi serja u xi film u nieħu sem xi televiżjoni lokali wkoll. U Dominic kif ispirak naf li qed tagħmel biċċa xogħol oħra miegħu issa? Dominic, bravu ħafna. Tu peċi taħdem miegħu ħafna Dominic. Dejjem jgħalmek affarijiet ġodda, tkun iktar konfidenti. Eżempju, jkollok xi ħaġa ħażina jew hekk jirranġaħkilek mill-ewwel. Jibqa' jgħidlek sakemm tagħmilha tajba wkoll. U fuq hekk nagħmilha ħafna il-Dominic. Proset. Għandna lil Bernardet. Bernardet, intu Dominic bdejtu fl-imkien l-imtada. Kenna 17-il sena. Ekku, forsi reġijat tal-anka ritratti tiegħek għandek ħafna xogħol illi ħdimt. Bernardet, imma inti l-lum rġajt, terġa tistudja wkoll. Qed nagħmel kors li għamel Dominic. Jiena sa irtirajt, sewwa kont naħdem għal ħafna żmien u irtirajt 3 snin ilu, ġifieri irtirajt l-aħħar ġurnata tax-xogħol kienet f'Diċembru ta' 22. F'Marzu ta' 23 applikajt. U rġajt tħalti ġifieri f'Ottubru ta' 23 u issa wasalt insomma qed nagħmel il-BA in Theatre Studies. U wasalna fl-aħħar. Għadni kif is-submittjajt il-teżi l-bieraħ. Alla jġirek. Ġifieri saħu ma kien Dominic l-ispirak. Le. Ħanejdlek, jiena il-teatru għalija passjoni minn kont tifla, ġifieri l-ewwel ma bdejt ta' 6 snin. Umbagħad l-istess bqajt anke l-iskola u hekk, umbagħad dħalt meta fetħet l-imtada. U bdejt naħdem ma' ħafna atturi ta' dak iż-żmien u l-kumpaniji ta' dak iż-żmien. Nisemma Dominic ukoll, ġifieri atturi, l-MADC, il-Malet,
mill-Valletta Dramatic Company, ma dawk. Unbat imħabba l-familja kif jiġri ħafna nisa, fortunatament, jew fortunatament għax m'għandix xingerger, kelli nieqaf. Però mbagħad bir-Żebbuġa fejn noqgħod jiena fetħet il-kumpanija jisma' Blanzuni skużani, li ħtarħa imur kollu għal-missjoni. Ġifieri tagħmel xi ħaġa bit-talent tiegħek u għata ġid. U bdejt naħdem magħhom. U ġifieri issa ilna 36 sena għaddejjin. U mill-huma l-atturi li ħdimt magħhom għax mill-ritratt indunajt inti ilek ħafna d-dinja. Ija, u Carmen Azzoppardi, Maria Abdilla, Carmenu Gruppetta, George Mikallef, Mario Mikallef, ħafna atturi. Atturi kbar. U meta tkun fuq il-palk, Bernardet, xitik il-palk, x'inhi l-esperjenza? Min ikun fuq il-palk biss naħseb jista' jispjegadi. Għaw min jitħaqbija ma jien anki ir-rieħa għandu ċertu rieħa l-palk forsi tal-kolla jew tax jużaw biex jagħmlu xenarju li tamilni ferħana ħanejtek taf kif il-fatt u nippreferi issa llum il-ġurnata mit-television, però xorta nippreferi t-teatru. Ġifieri tippreferi l-palk, it-teatru tkun nippreferi l-palk, xorta nippreferi l-palk. Għax huwa differenti. Ovvjament ikollok opportunità speċjalment opportunità ta' parti tajba tagħmilha. Imma xorta deep down nippreferi l-palk. Dominik, għandi xi mistoqsijiet għalik fuq li qal Jean Paul. Inti tgħallem ħafna studenti. Ġieli tinduna li jkollok studenti għaddej minn xi sfidi. Imma mbagħad tibda tarhom jitjiebu, tibda tara li dik l-isfida tibda tinħall bit-teatru. Ġieli rajta di waqt li tkun qed tgħallem. Iva, kelli studenti fosthom wieħed illi kien għaddej minn perjodu veru ħażin, kien għadu żgħir ħafna. Dak iż-żmien kont mal-Bronk u kont ninutah li kien dejjem kwiet, għajnejh kienu. Ma nsemmihx għax illum il-ġurnata minnu huwa kantant famuż u kont naraħ dejjem kwiet. Però kien jipparteċipa u kont ngħidu x'ġar imbagħad qalli li dak iż-żmien ommu kienet qed tmut. Però tagħtu l-kuraġġ li jkomplu, iltqajt ma' ħafna nies li kellhom forsi tfarkulhom ir-relazzjonijiet jew kienu għaddej minn kriżi. It-teatru hija forma ta' terapija, isek minflok inti ħadd kalmanta sibt xi forma ta' żvok għax inti l-ewwel nies qed tiltaqa' man-nies, qed toħroġ mid-dar, bid-dilt, qed tħaddem moħħok biex inti tistudja l-parti, qed tisma' lill-oħrajn, qed tagħmel you are socializing. Il-fatt li inti ħriġt mid-dar għandek nofs il-fejqan. U fil-ħajja tagħna anka speċjalment illum li kulħadd għaddej minn ħafna ħajja maġla u stressanti, issib ħafna nies li forsi ma jkunux jifilħu għal ċertu toqol ta' responsabilità tal-ħajja. Però permezz tat-teatru joffrilhom żvok, terapija u anka sodisfazzjon. L-aktar ħaġa importanti li joffrilhom sodisfazzjon. Palissa infatti jiena qed nidderiġi grupp ta' anzjani Benja, waħda minnhom għandi 22 mara. U raġel. Nsix ir-rejja xi huwa li. Illi qed nagħmlu play, imma daw tara li ħafna minnhom hija l-ewwel darba. Però tarhom jiġu puliti, jiġu ferħanin, jiġu b'intużjażmu, jirrispettawk bħala d-direttur u l-allim tagħhom u tarhom illi għandhom ħajja ġdida. Fajnejhom tara ċertu ħajja illi hija sabiħa li fil-ħajja tagħna aħna kollha kemm aħna aktar ma nibdew nikbru sfortunatament fis-soċjetà nibdew insiru inviżibbli. Ekku. U x'għad nistaqsik ukoll u anke lilkom ħa nistaqsikom bħala atturi. Inti għamilt ħafna partijiet, jiena nitpaxxa narak, pereżempju issa dal-aħħar narak f'Każa Ċelestina, karattru vera tajjeb, vera simpatku, insomma simpatku, antipatku l-karattru, imma toħorġu tajjeb ħafna, jiena meta nkun nafkom nieħu gost, ġifri naraħ biktar minn qalbi, qed tifhem għax inkun vera kburija. Però niftakrek u żmien twililu Zija Lavinja, ma nafx kemm partijiet serji, partijiet komiċi. Ġieli kien hemm xi drabi, kien hemm xi darba li tibqa' tiftakarek li tajt dakinhar hekk ma tinsija qatt, ma nafx, forsi xi karattru li lilek dak is-sodisfazzjon kbir. Ma nafx naħseb kienu ħafna l-karattri li tawni sodisfazzjon kbir, fosthom forsi Zija Lavinja u forsi anka ċertu drammi serji,
Imma tant kien hemm, imma jiena bħal Ben u bħal ħafna mill-istudenti tiegħi anka ġampu illi it-tieni xittini karattru jien ħanaħdmu. Anke jekk ma jogħġbokx. Ġeneralment ħajkun joġob, imma dik hija l-sfida. Mela, għax jiena nemmenek, jiena l-istudenti tiegħi nallimhom hemmhekk. Mela, Dominic Side għalulu biex jaħdem ma' Marija, il-barokka. U Dominic Side għallhom le ma dik ma naħdimx. Min tilef? Minflok Dominic Side jgħidu xi ħadd ieħor. Imma Dominic tilef, imma jekk Dominic Side għax pereżempju Marija l-barokki antipatka jaħdem magħha xorta, ħajjitgħallem illi aktar ma tiftaħ bibien ħajinfetħulek aktar. Tajt li għal ebda opportunità u l-karattru, però mbagħad il-karattru trid issir tħobbu għax jirrifletti. Inti it-twemmin irid kollox jibda minn ġewwa. Dana fil-Buddiżmu minix Buddist jgħid illi all start within u veru anke l-imħabba kollox. Inti tibda minn ġofik biex tifhem il-ħadd ieħor. Allura kien għandi karattru x'inhu ta' Casa Celestina, pereżempju, irid inħobbu, irid nifmu, ħalli mbagħad jifmuh in-nies. Ekku, jkun kredibbli wkoll. U jkun kredibbli. Jkun kredibbli. Ġan, dal-aħħar rajtek f'parti pereżempju ta' tabib korrott, imma qabel kellek parti ta' professur, kollha toħroġhom tajjeb. Kif jirnexxielek imma? Meta tinżel minn fuq il-palk, terġa' ssir Jean Paul. Jiena ma nifhimx għax jiena attriċi minix. Jiena fuq Jean Paul sewwa, jiena bħalek iħossi differenti ħafna. Karattru hekk u karattru Jean Paul. Filli Jean Paul ikun kif itarani bħalissa u fil-tħarġa karattru nimbidel jisni, nimbidel. Qabel kont indum biex nidra biex nibdel minn karattru għal ieħor, diffiċli mhix faċli. Inħassejta diffiċli, nkun onest, ħassejta diffiċli. Imma però sakemm tidra tħossok tajjeb imbagħad. Tħossok iktar konfidenti. Bernardet, kurzita, ġili jkun hemm karattru li jaffettwak personalment, il-karattru ta' għafolja tinżawwara li tinżal maskla, ma ġili jaffettwak. You shed the character. Ma naħsibx li qatt kien hemm karattri li ħadd pjaċir nagħmel, ftit snin ilu għamilna Filomena Marturano pereżempju bir-Żebbuġa u ħadd pjaċir nagħmlu immens li karattru. Anki stajt nirrelata magħha fis-sens ma kellix dik it-tip ta' relazzjoni jien, imma bis-sens li għandha tfal u fejn joqogħdu tfal ma joqgħod ħadd taf kif, ġifieri tista' tirrelata ma' karattru, ma nsibx daqshekk diffiċli biex nidħol fil-karattru mbagħad biex nerġa' nsir jien. Niftakar darba kien kont smajt lil Robert Powell meta kien għamel Ġesu fi Jesus of Nazareth. Kemm saba diffiċli biex jerġa' lura għalli hu. Nimmaġna jekk tagħmel karattru pereżempju ta' xi ħadd taf kif. U dam jaf kemm il-xhur ma kemm dam jiġi filmat. Imma le ma naħsibx li daqshekk. Le kif ninżel minn fuq il-palk jiena mhux kif ninżel minn fuq il-palk li wara l-ewwel att, kif tispiċċa curtain call daqshekk ingħalqet il-portiera, le mbagħad nerġa' nsir jiena. U x'tieħod pjaċir l-aktar id-daħħaq jew li tkun ngħid ta' kif qal Dominic. Jiena nħobb inkonversatili, jiena xi ħadd taf kif li taraħ dejjem bl-istess karattru. Għalija attur rajt imma tajjeb għal dak il-karattru biss. Jien il-kummedja toġobni ħafna jiena kif ħafna kasseta toġobni però my type kummedja. Imma kittini karattru ta' serju namela. Nidħol fiha l-karattru. Dominic, ġiri kien hemm skript illi ma taqbilx ma dak li qed jingħad fl-iskript ma jkollok tagħmilha. Mhux inti l-script writer. Jien naf tgħid xi ħaġa li tmur kontra dak li temmen. Każijiet naħseb veru rari. Però mbagħad hemm ir-relazzjoni tajba bejn l-attur u d-direttur. Ovvjament li insib id-direttur waħdu u ngħidlu pereżempju dal-lajn jew pereżempju mhux qed idoqli jew mhux qed inħossni skomdu, jew mhux qed inħossni komdu nagħmel dal-lajn jew pereżempju huwa wisq goff. U nitkellem mad-direttur, però jiena nemmen illi l-aħħar kelma hija tad-direttur. Id-direttur meta jiena nkun biss attur qatt ma nindaħal lid-direttur. Jiġifieri u anke meta kelli diretturi li kienu ferm iżgħar minni u kienu ferm binqas esperjenza minni, qatt ma lamerejthom dak id-direttur u l-etika titlob illi li qed jgħid dak nagħmel. U għax tifhem għax inti wkoll direttur, allura taf ir-rispett li għandu jkun hemm. Però tirrispetta jiena nirrispetta illi
xogħol huwa direttur jiena f'dil kariga pereżempju jiena biss attur u naħseb meta inti tirrexta tkun attur jew direttur jew nkella awtur tgħinek tifhem li hawn nies fil-ħajja illi għalkemm inti taħseb li huma eċċentriċi, strambi, ta' min iwarrabhom, diffiċli nistmerruhom fil-verità jekk inti tidħol fil-fond ta' dawn in-nies u t-teatru jgħinek inti tifhem illi dawn huma nies ukoll sbieħ u għabli waslu fejn waslu minħabba ċirkostanzi u naħseb it-teatru jgħinek illi tkun aktar matur illi mhux li taċċetta illi inti tifhem illi ċ-ċirkostanzi tan-nies huma differenti u jgħinek illi kulħadd b'xi mod iridu naħdmu katina flimkien f'din is-soċjetà. Ġan, ħanħalli fidejk għax wasalna lejn l-aħħar. Ikun hawn persuni illi jista' jkollhom l-età anzjana, jista' jkunu adulti, jista' jkunu tfal. U forsi mħajrin għal xi ħaġa fl-arti, jiena nemmen ħafna u li kulħadd għandu xi tip ta' talent b'xi ħaġa jew oħra. Għal dawk illi qatt ma taw ċans lilhom infushom hawn min jgħix f'ħabs tiegħu stess għax ma jiftaħx. Inti kont fiha din imma mbagħad inti kollek is-saħħa li tiftaħ il-bieb u llum mara fejn qiegħed u x'messaġġ twassal. Jien messaġġ nixtieq nagħtihom li miet jarawna biex ma jqtawx qalbhom. Li jkollkom xi ħaġa morru għamluha, tgħodux lura għax tgħodu lura iżjetar, morru għamluha ħudu pjaċir u dik li għandkom li għandek tittamel għamla minn qalbek. Qabel jiena kont ngħid nagħmilha jew le, kontx nagħmilha. Imma mbagħad għamiltek qatt ħanagħmilha. U għamilta. Allura di xi ngħidhom biex ma taqtawx qalbkom. Anke eżempju jkollkom xi audition jew xi affarijiet oħra morru tgħodux lura, morru inkun noqgħod lura ħafna kon noqgħod lura. Imma sa bipprovjajt u m'għandix noqgħod lura u qed immur auditions u hekk. Meta jara kieku xi audition tridu tagħmluha jew hekk morru għamluha. Taqtawx qalbkom. Proset Ġan, veru, qed tara xi student qed taraw hemm proset. Wieħed minnhom dan. Suċċess. Grazzi Jean Paul Borg, grazzi minn qalbi Dominic Sajda l-tant xogħol ieħor. Ibqa' ħallina narawk Dominic, x'jiena nitpaxxa narawk. Sakemm il-mulejiet is-saħħa jinħarib Ibqa' ħallina ħanarawk u inti wkoll Bernardette. Għaddejja ħalli tkomplu tpaxxuna għaliex l-arti tagħkom hija tagħti pjaċir kbir. Jiena waħda mill-fans, jiena nsegwi x-xogħol Malti u vera onorata li kontu miegħi llum f'Kuxjenza. Grazzi lid-direttur lil Marco Spiteri, grazzi lil dawk li kienu miegħi fl-studio u dawk li qegħdin fil-control room u grazzi lilkom it-telespettaturi li segwu Kuxjenza b'tant passjoni għax tibatuli kemm fuq Instagram ta' Kuxjenza u anke fuq il-Facebook ta' Kuxjenza. Bqgħu batuli għax nieħu pjaċiri li nisma' minn għandkom anke is-suġġerimenti li jkollkom. Kuxjenza jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.